F'dawn iż-żminijiet ta' festi jiżdied l-ammont ta' sejħiet tal-ambulanzi dan minħabba numru sostanzjali ta' inċidenti tat-traffiku li jseħħu. Għal dan Jonathan Joslin, konsulent fih dan l-emerġenza tal-isptar Mater Dei waqt konferenza bit-tema jekk s-ssuq Tixrobx. Min-naħa tal-Department l-Emerġenza li ġat fil-press conference, daw iż-żminijiet ikonna iktar sejħiet tal-ambulanzi, iktar għall-accidents ukoll. Dis-sena l-statistiċi sa' Ġunju raw li kellna kważi 470-500 calls għal road traffic accidents, ħafna minn daw ikunu grievous injuries. Joslin żied li fil-bidu tal-ġimgħa jiżdied l-ammont tal-inċidenti fit-toroq Maltin għalkemm dawk ta' tmiem il-ġimgħa ikunu iktar serji. L-statistiċi juru li Monday u Tuesday għandna iktar numri ta' collisions, juru wkoll li bħala gravità ta' injuries u bħala numri ta' vittmi huma iktar fil-weekends għaliex għax għandek iktar nies fil-karozzi, f'kull karozza, għandek iktar nies li din barra matul il-lejl u għandek iktar nies li din jixorbu u hemm speed li huwa fattur. Id-direttriċi fih dan id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Sahha u l-Prevenzjoni tal-Mard Xarbejn Gawċi fissret x'inhuma l-fatturi ewlenin li waslu għal dawn l-inċidenti. Nafu li l-alkohol inaqqas ir-reaction time, allura jekk inti għandek bżonn tieħu break inti hemmhekk ħajkun iktar bil-mod. Inaqqas ukoll koordinazzjoni, inaqqas is-smigħ u inaqqas ukoll il-vista. Barra minn hekk ukoll xi ħaġa li hija importanti hija li l-alkohol itik iktar sens ta' konfidenza. L-assistent kummissarju Sandro Zarb sostna li l-korp tal-Pulizija se jkun impenjat f'ħidma fit-toroq Maltin bilan li mhux biss jassistu fejn ikun hemm bżonn imma anke jieħdu azzjoni f'waqta li tista' tevita inċidenti serji.